F'ġurnata dominata minn ix-xita qliel u mal-temp qawwi li ħakem lil Gżejjer Maltin sa minn kmieni filgħodu, bosta Maltin xorta għażlu li jaqbdu l-karozza u jsuqu lejn il-maħżen tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar biex jieħdu diversi oġġetti li qed jinġabru bris il-vittmi ta' terremoti fit-Turkija u fis-Sirja. Fil-fatt, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħareġ appell it-tlieta filgħaxija li fl-imħażen tiegħu f'Ħalfar f'Malta u fix-Xewkija f'Għawdex se jibda jilqu oġġetti ta' għajnuna bris dawn il-vittmi. One News żar il-maħżen f'Ħalfar fejn kien hemm attività sħiħa ta' nies li marru biex jieħdu l-affarijiet, l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili li kienu qed jikkoordinaw il-proċess u numru ta' volontira li qed jgħinu fl-ipakkeġġjar u tqassim fil-kaxex. Kif bdejna niġbru kienu konkurrenza kbira ħafna. Fatt il-bieraħ kellna ippakjena ma' 600 kaxxa. Illum kif qed tara reġa' da kollu xogħol ġdid tal-lum biżda, ġifieri. U qed inkomplu ġifieri konkurrenza hija kbira ħafna konkurrenza għandna. L-Station Officer Joseph Xkembri għalilna li l-Ambaxxata Torka batet bosta volontira biex jgħinu fit-tqassim fil-kaxex skont l-oġġetti. Minnaħa tagħhom l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili qed jieħdu ħsieb il-koordinazzjoni tal-proċess, speċjalment minħabba l-karozzi li qed jinġabru fl-istess ħin fix-xita. Hawn min jiġifieri jibqa' diħelbihom anke jara daqsxejn l-andament kif inhu għaddej, jew noħdulhom l-affarijiet aħna kien minn ġol karozzi, ġieli ġew anzi għandi noħduhom kien mill-karozzi, ngħinuhom minn hemm u xogħol għaddej. Issa nibdew nippakjaw ukoll qed nerġgħu nirrepjawhom fil-plastik il-kaxxi minħabba x-xita sija Malta u sija hemmhekk biex anke ma jxarbux l-affarijiet. Fil-maħżen kien hemm minn kollox minn ikel għal kutri, ħrieqi ta' trabi, pushchairs u anki heaters. L-aktar li nġabru kienu ħwejjeġ. Hawnhekk il-ħwejjeġ jintażel kollox għandek xgiget għalihom, tan-nisa għalihom, tal-irġiel għalihom, tat-tfal għalihom. Ġifieri jekk għandek underwear għalih, għandek flokkijiet għalihom biex hemmhekk meta jkunu qed jiftu jkollhom miktub x'inhuma u hekk fetħu għall-flokkijiet jafu x'se jsibu. L-uffiċjal kellu dan l-appell għal min biħsibu jieħu xi oġġetti biex jintbagħtu lejn il-pajjiżi mill-quta. Oġġett li mhux tajjeb għalih ma jġibunniex hawnhekk għax lilna jkun qed titellefna l-ħin għax xorta rridu nqogħdu għażluhom, nqogħdu warbuhom, narmuhom aħna, ġifieri x-xogħol ikun qiegħed ekstra lejna dak ġifieri li ma jkunx tajjeb għalik mhux tajjeb għalihom.